Dan il-program qed jiġi mwassal lilkom bix-xewqa t-tajba ta' Pavi Palma, Graham Collections, Delicata, Crosscraft. Nisimgħu l-udjenza tagħna għaliex issa magħna fuq is-sufan għandna lill-parti sostanzjali mill-kast ta' klassi għalina nilqa' magħna lill-Endi, Ray, Maria, Jovana, Trevor, Dominic u Alan u ż-żewġ preżentaturi li tant ħobbu fuq TVM is-sibt wara nofsinhar Ryan u Josman. Grazzi ħafna tal-qegħdin magħna għandkom il-fans. Għandkom il-fans. Mela, ħanibda minnkom. Ħanaraw biċċa hekk isu ġixxeni ħalli n-nies infakruhom għal minnesa. X'inhu ta' klassi għalina? Ħanaraw biċċa minn klassi għalina. Coconut ma nafx x'inhu ma hemm. Le! Jiġifieri ma nafx x'inhu ma' coconut. Min jaf x'inhu ma' coconut? Jien xiegħu. Mommi m'għax biża' hemm taf. Ejden, ejden ma żegħ. Uħroġu għamni daċi il-kokonat ħarab għadhom qabda bejni għajja. Joġbuk il-kokonat stize. Nas kolle joġbuni l-għalja ħazra għada. Kumxie fluħu l-għal, xinti għamil l-għal, xinti għamil l-għal. Ura daċi jisir ma. Ja. Kokonat jazza, tja. Ej, għafna għara. Speed. Nishtiq naqbdu suġġett ieħor. X'taħseb? Qabba d-trid. Kif taħseb li ħanaqbdu dal-suġġett? Ħalajlek riħor. Jew bitlabu. Jew it-teħtir. Jew xixir jew araf forsi b'basri. Imma żgur m'għandek xejn fuq l-istampu tiegħek. Le, mandi xej. Apparti lilek, mandi xej. Hello. Is it me you're looking for? I can see it in your eyes. I can see it in your smile. You're all I ever. Speak. Essi la pilloba. Relax and go with the flow. Good evening. My name is Vasily Bizlenko. As you are? Relax or go with the flow. Relax and go with the flow. Dance with me. Għallek isfen miaw. Nisfen da. Da. Da, fissariva. ħansaqsi lilek, Alan. Alan ma jidirx. Lill-Alan qatt ma rajtuh, però Alan huwa l-moħora klassi għalina u tiktbu tid-deriġir. Issidkom dak titkellmu ftit pasta' skultant fuq u doppju sens ma tafx kif. U mhux suppost jarah it-tfal imma tafu li jkun hemm xi tfal jarawh. Ħafna. Mela l-iskript il-programm is-sensiela hija miktuba b'tali mod u maniera biex kemm jista' jkun tiddeverti. Across the board, ġifieri l-iktar sfera kbira ta' nies minn kull att ta' soċjetà. Vera, xi kultant ikun hemm dik il-kelma biex bil-forsa x'ikun hemm timing perfett kif rajna f'daw l-clips li they don't do any harm, ġifieri m'hemm xi ħsara kbira fihom, let's face it, ġifieri la tara l-ebda tip ta' violenza, la xej ħażin, ġifieri li għandu dik. Però tkun impoġġija b'tali mod u maniera li kull telespettatur u naf li hemm ħafna anke min jgħid ma jarax jarax, jitbissem u mbagħad jibda jarax.
Wara li jaraħ l-ewwel darba xi ġifieri din hija xi ħaġa li għaddejna minnha kollha speċjalment jiena, iċemplulna jgħidulna sma, klassi għalina nħugost naraħ, nitħaq u nitħaq ħafna meta naraħ klassi għalina. Jovana, you were born in Serbia, not, and you rarely understand Maltese, so this is a bigger challenge for you. In fact, you've told me before we started, when we're on stage, I can't get a cue as a Maltese word as a cue. You need to hear a noise. Yeah, it's difficult. For example, if the guys wish to improvise, I have to remember, okay, my line is after Ray, after... So, but this is what I'm curious about. Do you get the bad words? Do you know them? Yeah. The double meanings. All of them? You know all of them. All of them. Oh, Dan, ilu klasselina, they hafna, so. Ejdilo, Camilo, Andy, ejdilo. Le, tant ilu għaddej li meta beda klasselina, kont għadni malt għaxmal mara li għandi l-lum, kont għadni f-relazzjoni oħra, u sal-lum, ġifiri, ħassart li tajt mal-mara, zewiċt, U l-lum għandu tifel. U għandek tifel. Ta' kem għandu? Ta' sentej. Ta' sentej. U jaraħ? Jaraħ. Ma' ma' jifmux. Ma' jifmux, jom. Forsi, jaraħ. U l-marat jek għabdet mi għax kienet tarak fuq televizjon? Le, anzi. Anzi, ċiġbri, ma' kienieċ tarak? Le, ma' kienieċ tarak fil-bidu. Konna na' fuċurxin, apparti klassi għalina, ġivri, konna na' fuċurxin mil-birgu. Eċie, mil-birgu jikenet taħdem, mil-birgu s-sena għafu xuxin emmek, wara l-iltajna u bdejna nħorġu fl-imkienet t-lenti taf minn jena, jino. L-ismajt ċeħħaġa, t-ladek patafxa xiex diela. Mela, Dominik, insomma, jimma nafek, xe għatmalt għajna jenu, inti t-għajna darba, insomma. Pero li laqalu, li inti zaffin? Għawajja. Għamme hopi. Għawajja jiva, għawajja le. Għawajja jiva, għawajja le. Għale, jena kont nisfen fefet menni nijietu. U l-għu għabdejt pala solo, kont darbat il-Championships ta' Malta, bordiri, mort barra, nir-rapprezentar Malta. Spiċċajt li darbi top 10 kollha minn jgħid. U għadek għadek. U insomma għadni hifem. Ġifieri kieku ndoqgħu biċċa mużika hekk bħalissa. Jisfina, jisfina. Ndoqgħu waħda tgħid, ndoqgħu biċċa. Ejja. Ejja, għamlu l-ftit kura. Okay. Isma. Prosit. Isma. Oh, qabel ma nkomplu. Inti taftimi ta'. Xi ħaġa żgħira. Per eżempju l-minto fek, allura taftimi ta' ħafna l-minto. Isma' ja saġajn bil-paroli bil-vojt. Biex timi tal-il-minto fej l-ewwel trid taħħi dik id-daħqa falza l-għandek. U mbagħad tibda d-deffis. Xi ħaġa f'moħħok fej. Għax mill-esperjenza li għandna aħna. Biżejjed, hej. Issa jew ħadd ikel. Jew kellha tista' naqbad it-triq u tmur il-barra hej. Mela. U in-nies ma jemmnux illi intom fil-ħajja reali minnhom xi hekk għandi jew ġifieri darba uqfisek mara. Nis diffiċ li jindunaw biex kollha ta' ġifieri, kien hemm min jasal għalihom. Imma min għal xejn tfehmu ġifieri li aħna mhux hekk fil-verità. Kien hemm mara kien hemm waħda niftakar dik qajt niftakar. X'inti tiċe? Jiena tiċer eħe, waqfet bit-tfal, insomma biex tieħu ritratt, nista' naħlu ritratt u ħadna ritratt, eċetera. Mbagħad badna nitkellmu ftit qalt li allura inti x'tagħmel, qed tilha tiċer jiena u baqgħet hekk. Tiċer qalt li, int tiċer. Tela, teacher, jena, enti teacher, iwa, teacher, jena, le, hej, kif jista' jkun teacher, int? Ma rridix ta' iwa, teacher, għatla, għaskem inti njerant, kif jista' jkun? Ma bħajdiena, kax, stana jidela, un bħat. Un, rej, darba ġu, wieħed fuq, eku, ma ta' fux. Bil-kontra, bil-kontra, kontra. Kontra d-nishtri, għant lajrim manger, u daħal, wieħed għalli, għaw, ser. Għaw, rajt jien, kif jint, spessi, jien kolli jgħidu l-għaw, ser, normali. Tajja, wieħed. Għalli tiftakarni li li.
قلت له ليه تعال؟ قلت له فكرني نقل، قال له وياك كنت تعلمني. قلت له ليه تعال عندك زباين؟ قال لي وش تمريني؟ قال لي كنت تعلمني الانجليزي. مش دار ما كنتيش؟ انت قعدت ما كنتيش؟ ما كنتيش. ما تشيرت لي انت كنت تعلم. قال لي ليه وش تمريني؟ قلت له والله انا لا انا ودار بتاع جروب تاع تفايلت عنده جروب تاع تفايلت. ايه دك كنت قاعد في الكاروتسا او في ترافيك لايتس وكنا من باص من التفايلت 14 15 هذوم يهرجوا من السكولا وجيت معهم هيك. Ray sei compli racconta le storie ora down 30 seconda. What are you sulking about? Christmas is over. Crosscraft's January sale just started. It's time to celebrate. January sale now on. Great offers on Whirlpool built-in sets, Hoover vacuum cleaners, Philips personal care products, Kenwood food processors, and Braun steam irons. By the way, don't miss your last chance to benefit from great offers during our open weekend. On the 26th and 27th of January. Qabel ma waqafna Ray kien qed jgħid. Dak kont qiegħed fil-karozza fi traffic lights. U kien hemm minibus minn it-twajliet hekk 14, 15 għadhom joħorġu mill-iskola. U ġejt magħhom hekk. Skumdita kbira, xkulħat, aw sir, aw sir, u bdew jamlu l-lub fuq il-ġieġa, fuq il-ħtieb, kaffaw, aw sir, u jina dal-lajt nitlub għall-laħda rejħan, suq jħasra, ma tista tagħmel xejn. Anki skumdita kbira tkun xi kju ta' toilet, per eżempju, tmur fit-teatru, taf kif jew sinema, tmur biex tmur it-toilet, ikun hemm naqra nies. Allora, sekk, kolħat, taw, sier, rajt, sier, kif inti, rajt, mbatt titħol biex tamel xoħl u tibda tħoss xaħteg, jittawel. Estrina. Ejja, come on. Isma, u inti l-partner tijak. Il-partner tijak, Dajan Nikilic. Rej, inti l-partner tijak, Dajan Nikilic, il-makeup artist, nisalmuna mela. Isa, di, tejr daqxen, iġbir meta darba kienem tfajla għadleka, tigni daqxen, lessin sier. Melux, monna, jinu treferaw. Xitnejn uħra wara l-play li kanna l-belt. Alright, alright, ta' s-sagat. Melux, ta' u morn-nem biex neħdu drink kanna play l-belt u wara dikinem t-tfajla. Għalx li għaw, ser, għal t-tini da' xej wahdi evening classes. Ok, għem da' jenmi, għaj da' jenda ta' ħal, sorry. Emmi, għara l-sweet. Imma, jena għara jek tejr, imma mbata jitkompli tkabbarom biex nitqun somma, kompli tamalom bi kbar. Għamilna lejn għabdu maħħa, mbata. Daw jgħabdu maħħa, treveru dejn. Marja, inti u koll, intu raġel għandkom minn dina, xinti ġili waqfuk naħseb u għek fitri. Eħe. Mintum teħdu għa kompetiċini. Eħe, raġel ti ma jgħatix kas, fi sens, għanzi, eħe, namlu l-imħatri. Min sa jgħabbi l-aktar? Min sa jgħabbi, jgħabbi. Istrina, progressivi intom. Isma, intom, tlita minnkom, vera kontu ġol klassi fl-imkien meta kontu żgħar. Iva. Min, inti Mario. Jina, Andy u Mario. U Mario, Mario. Mario Gatti, jgħamela ta' Spiro. Biex niftiħem, rajnaħ fil-dik il-film. U għanna rrit xie ritrat taħħom meta kienu vera, intom vera kontu klassi fl-imkien. Big screen, mara, għed li talu, mara, u għed fil-nofs, Spiru zgur dak tal-nofs, mara. Nfu Spiru, Andy? Andy? U Marija. U kontum għarbin kif intom fil-klassi għaw li għaf, dil-klassi ta' klassi għal, jina? Marija, għana. Le, ma konċim għarba. Kontu għajar, fti ta' għajar għal mira, kontu ġi ta' trabin da' skenda. Kummi di ta' tfalu, ma xej. Ken nektar tfalim għarbin minna, niftakar jien. Ija, għafna. Issa, perro. Jien ħattu xol ġieli, li jien ħattu. Eżat, inti. Nkedet inti ħattu. Inti blajta. Rej, perro, di li, vidin nitħku kollox, perro din li waqfu konfitri, ġili tkun serja, ġviri ġili s-serja, ġili ma tkun sabja, għatu li mux dajem n-nis jifmu. Le, le. Pezim għatu li ta' Giocondo, Marko, għana xeba pastizzi. Għax Marko għan nazjonalist fi s-sir jesu. U nis ma setux jemnu l-imwix, jow uxinu għandu l-kulur ti għaw whatever. Jow l-karattru forse. L-karattru għax ma tistax id-determina fux politika jow. Ġili tara, issu taħ bil-pastizzi. Jow għax l-antagonist. Dak jek mela għax l-karattru ti għaw tal-antipati. L-antipati. Allora, ma tanċi, kultant il-nis għagġu hobbo, jemnu li l-karattru vera. U rridu jpattu ilu fitri. Però xaħat li vera impressionani
meta l-tqajt magħhom kien Trevor. Għax Trevor jgħaddi minna b'mod partikolari din. Ħa naraw il-klip ta' Trevor bħala Terence fi klassi għalina. Ja passet nittarija ta' fjaq mu! Ejja! Mela, ara biex ma tgħidu xi intom l-irġiel qatt maqbis talikom. So, you, ladies, what do you expect from a man? Sir, jina wkoll hux magħhom man-nisa. Iva, intu koll mal-ladies. Ej, what do you expect? Ħanejlek kif joġbuni l-irġiel, sir, ħin. Xarhom salt and pepper. Dik in-naqra leħja ikunu tal-esperjenza bis-suf ħirex mifsibin. U jkun għallim ukoll. U mistaġbin x'għandu aktar moħħ. Iqaf daqsxejn ejja, iqaf. Chocolate vodka, xorta tħalnilhom. Ah, kemm hawn pjaċir x'ħanamlu lejla. Trevor, dik kultant ma tibqax tad-daħk imma hux hekk. Vir meta kienet imut il-papa, per eżempju. Le, kemm ix-xeni huma tad-daħk ħafna, ma fil-bħajja personali. Inti m'intix gej hux hekk, għax anke aħna nagħmlu dal-programm kien hemm saqsijina li sema li ħad tkunu għalis, ma dak gej ver, m'intix gej. Le, m'inhix. Anzi da jgħidu inti l-aktar wieħed li taqbi. Xarku, l-lupu. Però, Trevor, ġieli tkun. Irrakkonta li sa meta kienet. Ma kienx esperjenza sabiħ, kon għaddejn bil-filming, niftakar season 2. Id-dadi kien marat, kont naħdem biex xif dak iż-żmien u ċemplu li f'nofs tal-ejk li mmur l-isptar. Id-dadi kien f'sitwazzjoni naqra ħażina, niftakar ma kellux ossiġnu, spiċċalu l-ossiġnu, bdew taħlu l-ossiġnu, panikjaj dak il-ħin jiena. Kont fl-emerġenza kienu xil-ħamsa ta' fil-ħodu ġifieri. U nara mara partikolari titħa imma tfaqqa' daħq, ġifieri bdiet li f'dik is-sitwazzjoni inti ma jkollekx attieta ovvjament, ġifieri dak il-ħin asklim bħal ema kelli ġifieri bqajt ħares leha. Kultant diffiċli għax is-sitwazzjonijiet ma jkunux ta' daħ dak il-ħin, naħseb in-nies kultant ma jirrealizzawx li aħna nis normali għandna l-istragli tagħna, kun għaddejjin minn problemi tagħna, ġifieri nimmaġina jekk tkun fi sptar sinjal qiegħed jew għandek il xi ħadd, jew għandek xi problema inti. Xi żmien wara kellek bżonn inti mbagħad tidħol l-isptar u di kif kien dik is-soret li fl-istess kamra fejn qiegħed il-papa. Ftit xhur ilu kont qed imbagħad inaqgħu bis-sinus jiena u mort l-isptar. U rawni fl-istess kamra li taw l-aħbar l-missier li kellu marda, kellu kanser, ġviri kien terminali, ġviri jemmek ħadna l-aħbar. Fl-istess kamra ġviri ġa kont eċitat jien, ħanna ġin tħol fl-istess kamra li għaddejt minn din l-esperienza fija. Biex ta' xaqa, it-tabib talabni ċertu testijiet, ħasbu li għandek xi ħaġa serja, li għandek fl-istess kamra fejn kien. Fl-istess kamra ġviri. Allura inti mlejt moħħok? Jien mlejt moħħok u batni għal ninżel isfela xi testijiet ta' dem. U kelli roda kbira fuq dak il-ħin, bdejt ninkwiet ħafna affarijiet għaddew minn moħħi dak il-ħin u in-nies all right. L-istess, intu sejra għattieħel għat-test ta' dem. Għat-test. U di ċajta' u Terence, re, jimitawlek il-leħen tiegħek, u ser, ma kollokx għattiethom dak il-ħin. Ġifieri, kultant irdu naraw naqra iktar realtà mhux il-karattru ta' television. Darba minna kont mort f'xi bar qed tixrob hawn mal-ħbieb u hekk u kien hemm balla żgħar u speċi teri sanilna waħda teri taf kif. Għalli kien hemm xi ħadd ipprova jiġi jmissek hu. Eżatt, biex iċċajtaw kien hemm grupp ta' żgħażagħ u ġi prova ġin dak il-ħin ħsadt u għamilt għalih. U mhux minn fuq, ġveri, ħajħdu taħħom. Kemm instram fil-verita. Mela, aħna. Jo, jaħzmuna clowns, ġveri. Sinti fil-verita, inti, tamela din iġi għax attur tajjeb ħafna. Nishtiq għanna klip tijak, inti kont fl-Arusa u kol. Ejva. Ġvinti, għax vera din kultant, meta naraw attur tajjeb. Blok nejdu kemm attur tajjeb. Eżatt. Nejdu dak u hekk. Imma ara per eżempju daqskemm inti attur tajjeb, għandna dil-klip tal-Arusa fejn inti fl-ewwel episodju kienet ċena kbira din meta mort tħabbrilhom il-limited bettina. Ara.
Naħseb qed poġġi ftit bil-qiegħda Bert. Għaliex, fejn ibettina? Fuq hekk irid inkellmek. Nidħlu ġewwa? Le ma niċċalax minn hawn. Fejn qiegħda bettina? Naf li rusu supposta saltart. Isma' ftit minni. Poġġi. Baxxi li aħnek u tbissem ftit. Għax in-niset jaħsbu li tħassar dan it-tieġa rruħ minn għandek. Bettina mhux ġejja Bert. Mhux ħin iċċaj dan. Għaliex ġejja tard? Bettina mhux ġejja tard. Bettina mhux ġejja. Baxxi l-eħnek. Il-Bettina sabuha mejta Bert. Jiddispjaċini Bert. Bil-fors kelli ngħidlek ġara. Mela, le, vera, għattilkom li għu attur bravu. U inti wkoll il-viċi sindku tal-Birgu. Ekku. Qabel nkissemilek il-kunsilġ, nixtieq ngħidlek xi ħaġa. X'ina kultant meta bdew jiġru dawn l-affarijiet lili, u meta jgħidu l ċertu affarijiet minħabba l-karottru tiegħi li kif qed jiena m'iniex gej, jiġifieri. Imanka li kieku. Anka li kieku. Jiena ninkwieta. Għal minnu veru, u għaddejjem xi abbuż. Forsi illum il-ġurnata għandna hemm id-drittijiet kollha, jiġifieri kulħadd inkluż fis-soċjetà. Ninkwieta iva għal minnu. Għax qed li tibda tgħid min vera qed jgħaddi minn problemi għax ma jafx jekk għandu xi joħroġ jew le. Eżatt, min jaf x'għamlu. Min jaf min xi xogħol għaddej. Dan il-bullying għax hekk nista' sejjaħlu kultant huwa bullying. Jiena li all right. Imma dok il-persuni li veru ibatu. Għalfejn għandhom jagħmlu l-hom hekk. Ħaniqfu ftit, imma jibqgħu hemm għaliex meta niġu lura. Fejn il-kamera? Ma nafx li ma tara ħamra din. Hungry and fancying takeaway. Jaħan ġiet it-tifla mill-Kanada u ġabet il-raġel maħħi tal-ewwel darba rajtu il-raġel tagħha tgħid kemm moħel ukollu ma tilżaw hija tara ħdi. Jo okej, I'll be your good, all right. Xarabank jilqakom għall-ewwel darba. Dalwaqt, Xarabank Speċjali. Għall-ewwel darba fit-22 sena jippreżenta Xarabank Andrew Azzopardi. U għall-ewwel darba Peppi Azzopardi se jkun il-mistieden. U minn flok jistaqsi se jwieġeb. Dalwaqt. Ċemplu 21249200 biex tkunu magħna fis-sala. U kull min ikun magħna fis-sala jieħu miegħu ikel grazzi għal Primavera Caterers. Kif ukoll kull ġimgħa titħlu fiċ-ċans li tirbħu Hamper Timbit Classic Collection grazzi għal Delicata. Hamper pasta rummol li jinkludi gluten free. Taste of India curry sauces. 50 euro voucher minn The Convenience Shop. Fliskun Baileys grazzi għal M. De Maio Wines and Spirits. Maduma personalizzata bil-kuljom impinġija bl-idejn grazzi għal Mediterranean Ceramics. Frame minn Deco Manufacturing. U fl-aħħar ta' Marzu tistgħu terbħu vjaġġ għal tnejn grazzi għal Europa Tours. U fl-aħħar ta' Sensiela tistgħu terbħu vaganza għal Valdosta ġewwa l-Italja, l-Iżvizzera u Franza kompluta bl-eskursjonijiet, titjira, akkomodazzjoni u transfers grazzi għal Europa Tours. Mejda bil-ġebla vulkanika ta' 80 cm impinġija bl-idejn valur ta' 1000 euro minn Mediterranean Ceramics. Voucher ta' 1000 euro minn Deco Manufacturing li jissarraf fi frames jew inkwatri għad dar tiegħek. Di taf x'inhissa ir-Revolut Card u taf ukoll li jekk qed tara Xarabank tista' tagħmilha b'xejn. Idħol fuq il-Facebook page tagħna, għamel like jekk għadek m'għamilx, idħol fuq il-link li kollna naħata fuq tal-page, iddaħlek fil-website tar-Revolut, issegwi l-passi kollha li jagħtuk tagħmel u tagħmel ir-Revolut Card b'xejn. Proprja tiswa 599 imma minn fuq il-page ta' Xarabank jibatulek id-dar bil-posta b'xejn. Imma llum aktar speċjali mis-soltu għaliex minn dawk kollha li se applikaw illum aħna se nażlu ħamsa u nrabħulhom ir-Revolut Card Premium li hija Revolut Card aħjar u aqwa minn din għax fiha ħafna aktar benefiċċji. Kemm qed ngħidu. Anna, inti viċi sindku tal-Birgu wkoll, għandna ritratt fil-fatt jekk mal-President tal-Kroazja, m'għandniex ċans nuru l-film aħtar pra din President tal-Kroazja kienet vera popolari fil-World Cup li għaddiet. Eżatt. Ta' hemm jew hemm wara hemm. Il-viċi. Fil-verità, kif qaluli għax isindku kien hemm sifer, jiena blajtu issa, ħafna protokoll kif titkellem fil-mana ħadd timxi.
Ma bat għamil naqqa search fuq Google fuq et. Ġibni wahda tajba. Ħanej ċaċa fuqkom, ma lajr, nafli ma t-tux tajdu, ma ħanej dajin. Intom u kollu, di ma tanċ naraf kast ta' teleserials Maltin. Intom minar daqta trombi t-morru z-zuru nis li kunu morda jew inkella il-ħabs. Għalix iċemplu l-kom u jew jibatu l-kom Facebook jgħidu l-kom isma għandli vera nħidu għost narawkom. U din irrit nħidu l-kom prosi tali għax. Ġili minar ma tkunu tafu minu ma tmorru li Trevor għalli dakinar mortu sib tifla teħx taħt it-tara, ċu? Eħe, darba morna ċemplit li batit li jom fuq Facebook u ċemplit li għalli nishtiq nkellmek minħabba tifla. Di pratikament, it-tifla kienet tiġi bulit l-iskola biex jitċajta u ġibdu l-assiġu kif kien se tpoġġi bil-qeda u kisret ix-xewka ta' dara ħabtitu mas-siġġu u din it-tifla minħabba fek. Ma tistax titla' t-taraġġ għall-kamra tas-sodda tagħha, allura għamlu la sodda taħt it-taraġġ u niftakar morna rjina u Rainer iż-żurrieq u morna narawha. Darba qiegħed l-isptar ġi persuna ma nafx minn Adam għalli nixtieq nirringrazzja lilek f'isem sħabek. Qatlu għaliex jien. Għalli l-birħ metet li jommi. Għatlu ħażin, għatlu l-omor. Għalli ma taf kif miet għaddi, bir-remot fideja, ek. Għalli kien tara klassi għalina. Għalli xin rajt għamiet għaddi kien d-dissima, għalli ħasset ċaġa. Li għalli jom li marret id-dinja l-oħra, bid-daħqa. U bħal di l-istoria, bħal di l-istoria, għaw kolla għandkom għax għetwom li s-seru vera naprezza, u rit-nej da xtajjeb li kun jgħafu n-nis. ċaġa sabiħa. Vera da kollu u nafax kont ftit ma'kom, jena xid għajt ma'kom qabel il-lum. Mela, jena toġob nħafna l-ħajja ta'kom u fost l-affarijiet li għamilt fil-karriera tiegħi, jena kont attur u kont għamilt audition fil-fatt biex inkun fi klassi għalina. Irrit ngħid li niftakar l-audition kienet marret tajjeb ħafna, għalana hawnhekk jista' jikkonferma, kienu għażluni u kont mort nagħmel din ix-xena, kelli xena bħala student fil-klassi ta' klassi għalina. Kienet marret tajjeb ħafna din ix-xena, sfortunatament però għal xi raġuni li għadni ma nistax nifhem x'inhi, baqgħet qatt ma ħaxxandret, qatt ma ħarġetu. Ma tistax tifhem x'inhi r-raġuni. Marret tajjeb fejn. X'ena vera tajba. Le, jiena sal-lum naħseb illi tant kif kont tajjeb li intom bżajtu li se nitfikhom u rridtu taqlgħu minbarra. Ħlejtilna ħafna ħin żgur Magda. Le, poġġejt il-klassi għalina fi klassi oħra li qabel ma kienx. Aħna l-lum ġibniha, sara xena, editjajniha, naddafniha kollha kif suppost biex qisu ħa naraw parti mill-episodju ta' dakar issa naraw nagħtu ngħidu reġija naraw x'ġaraw ma ġarax. Ġudikaw in-nies. Kont tajjeb ħafna ġifieri, sal-lum ma nafx għalfejn naħjeba. Ejwa, profs la gana, nafu li inti bravu, issa poġġi bil-qiegħda u ħallina ħankompli. Għax illum l-aħwa għaw student ġdid u nixtieq nintroduċih. Asma, bravu xejn xrieħa da. Ifimlina ma nafux, imma naħseb illi hux itikka bravu iktar minnek żgur. Aħjar xrieħa u ħankompli ndawwar b'nies bravi. Aħjar. Tajjeb, proset, mela l-aħwa nixtieq nintroduċikom lil classmate il-ġdid tagħkom, ta'? Asma, sieħ, għamma jirqat ma smajtliex għat li jismu classmate. Għavent n-jorant, kek, dakkon jom u ek. Le, jahasra, klasmejt iġi firri kollega tana, se jkun fil-klassi maħna, ġin. Tajjeb, mela, senjuri, Gianluca Lopez de Fonseca. Nixtieq nirringrazzjakom ħafna tal-akkoljenza tagħkom. Grazzi ħafna sir, thank you ħafna. Nista' ngħid kelma jew żewġ kelmiet biżejjed, tajjeb, nista' ngħid żewġ kelmiet ħanżomhom fil-qosor. Vera kuntent li qiegħed hawnhekk? I can't believe it! U issa nixtieq li tini daqsxejn aktar x'tagħmlu s-soltu intom bil-kotba u l-karti u hekk għax nixtieq nlaħħaq mal-kurrikulum. Kurrikulum? Maggie, I love you, Maggie. Oh, I follow you on Facebook all the time. Et Jovana jismek u ma mhux vera Maggie. What? Are we filming in character or not? Tajjeb, allura, Lopez de Fonseca, x'għandek bżonn inti? Hairdresser għandu bżonn naħseb. Oj, ara kif tkellimni li ta'? O le, m'għandek bżonn hairdresser. Le, wajja xejn, bis-serjetà! Et bis-serjetà jew! Sisma, għamili li waħda dikek kif tagħmel taraj browsek. Salam għalek. U inti, jisma inti vera, xejn. X'vera? U
Ija, ta' bċeċ ta' għedin marka, għas ridħol fil-karattru, ejja, għankomplu. Ejja, Ser, dax ġif li għahdeja, mux aħjar ġejtin ti? Mu, raġabella, raġabella, ser, mela vera! Mux vera, vera, da' bisserja, ta' jew, da' rajt, mux n-numma jafx li d-reċ ta' għedin. Jew, xieħ, għal għal-komplu, għadu. Xieħ, għaj, ma' għakalmek, da' Intorra, jid bisserja, taħja, ma. Kif ilu sejjer l-student il-ġdijt? Ammo! Es-sormast! Il-minġejt it-tanda, sormast il-lum, eh? Kattara, hej, waqqa buħdeġ, daċċej, lan, saċ daħi, su ma jafċet jisri. Isma, ħna un il-reċta, edin, maċ, saċ jitta. Għat ma jtjam il-la tajjeb, maċ? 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 Għat Oh, it meant this. It meant this. Get. Oh, it meant this. Hold on, I sent the wind. No, no, not the wind, not that. Woo. Issa ħarġtu fiq, ovvjament. Ftit fintu issa għaliex ma ħarġitx. Ħriġtu film ukoll mill-com show klassja li jiena għandi in the history of the world. Ġej xi season ieħor rejdu li din qabel ma nagħmel. Ovvjament. Ġej dejjem nibdew b'xi ħaġa. Ma sewrux film sa ċinematografika biex nibdew bil-kbir. Aħna dejjem. Okej. Ħana qbeż ftit fuqkom issa rajjin. Naqbeż fuqkom. Sorry. Se naqbeż fuqhom wara din il-waqfa qasira. Ir-rebbieħ jew rebbieħa ta' X Factor Malta u allura l-persuna li se tirrappreżentana fil-Eurovision se jkun jew tkun magħna f'Xara Bank live ta' nhar il-ġimgħa. U inti mistieden tkun fl-udjenza. Ċemplilna jew bagħtilna Facebook malajr ħan irriservawlek post. Narawk. Ħan naqbeż ftit fuqkom issa rajjin. Naqbeż fuqkom. Sorry, kif ġiet? Ħana għaddi għalikom il-kelma. Kif? Nella jinti, mux Peppi. Nella jina, mux Peppi. Isma, mela, intom, koppja ġek għedin f-relazzjoni u l-tqajtu fuq televiżjien. Le, propjament, jina kont namel program ta' Zazax, ħafna żmien ilu. U bdejt namel l-auditions u għek rrid xi nies li jkunu good looking u jitkellmu. Vera, verità. Tajjeb, tajjeb. Għana tkellem jina. Ngħidilhom, sabba tkellem. U insomma, u qed ngħid. U rrid nażel ċertu nies, U bdew jiġuni ħafna nies u rrid ilxaħat li għaf jitkellem u darba rritu fuq television, tara dak tajjeb, ġibt il-number, kellimtu. U ġi mill-ewwel ġi, ġi għamel l-audition. Għax kienu ħob jidheru. Kienu ħob jidheru għadu sal-lum. U minn dak inqallgħu. Bqajtu. Bqajna bdejn. Għanna klib ta' fil-bidu ta' sibtek da' naħseb. Joz Marikanta u Rajin jipprezenta, raħ. Jipprezenta, insomma, ta' ġet jipprezenta f'dil-klib. Għanna, xiex. People's lust is cheap. We pop the pill and fell asleep. The Jewish web out the grass is sweet, my dear. Your mind gets burned. They're the habits you learn. But we're the generation that's gonna be heard. You're tired of your teachers and your schools are dry. You're not gonna end up like your mom or dad. So come on, let me. Dak kienet l-ewwel programm l-ewwel sena. Kontani fil-pubertà hemmhekk għaddi. Tista' tindun anki like kellek minn il-bisna. Kollox homemade kien. Xarna kollox. Kollox jaqbel biċ-ċinturina. Ma tidux taraw lili meta. Bil-fatt meta nara dak il-fatt nħu gost li evolvejt Alla ħjar, anka bħalla dera għek. Ma dik mhix inti tgħidha n-nies. Le, ma ngħid għax tarani anke jien ngħid tal-inqas ejja. Kiriet jgħidha jgħid. Le, kont. Alla ħjar, alla ħjar. Mela, idru l-Ewropja. Idru tidru. Isma', mela aħna f'Mejju li għadda ridna nagħmlu ċajt għall-Krista Bensa wa kien serja l-Eurovision konna samlu programm magħha u rridna nagħmlu għak endit kamera, għedna nagħmluha fuq sibtek. Ekku. U ftemna ma rajjien u għedni l-usma ħan nagħmlu ċajta lil Krista Bensa, inti tenna nagħmilha
Netenna namluwa, li ma kienx jafra jinkien l-ċajta, ma kienx fuq Kristabel, Kristabel kienta. Kollox, għazin tiba kontaf, li ma kontux ta' fuq into. L-ċajta kienet fuq rajin. Araw kif kienet, għana ġun fakru jinkom. Kossok. Alright, ta. Illum l-intervista ma' Kristabel, sta' Kristabel drajtuwa, ġit kemm il-darba fuq sibtek, illum ħan saqsina għam mistoqsijiet intriganti. Kif nafu l-Kristabel, Kristabel għadajem lively, titħaqt, patch, ma' kullħat. Però Jordan mhuwiex hekk, fil-fatt huwa kompletament differenti minnek. Tiddeskrivih bħala ftit jew issa naqra ċassat minn Kristabel. Fil-fatt huwa kwiet, ma tantx jitkellem, dottur. U xi kultant għalinna wkoll liġġalu tistħi. Dottur miskin minn ħajru qas nagħmel xejn. Mu naqra mu laqlaq ċassat weja ħdejk kajt il-verità. Ma għax ma tafux da, ma tistgħux tiġġudikaw persuna li ma tafux. Issa ħadd ftit għalija. Ħanifaq nikfi għax hu kieku ma kienux kieku ma kienx hemm għalija hu dan ix-xahrejn naħseb. Naħseb I wouldn't have done it. I'm sorry. Sorry, etnik, bjajan, jifu, please. Ġvera. Mela muġu ċassa, teja tajjeb. All right, tajdu għek. Waqfu, guys. Issa nirranġa waħna, ħan kompli, mela ħan kompli fuq il-loba, tajjeb. Jajtni, vera, madonna. Għajjajtni, t-mux jien. U daw, daw, mux affarijiet li nejdu fuq il-loba. Issa il-loba, kull ġima daw jien, ġizu għak. Ħajdila. Candid camera. Ma skużani, skużani, ma tħoċ... Skużana. Ma tħoċ li naħseb issa, naħseb tartwis għal candid camera? I mean... Le, ma dawk il-mistoqsijiet kienu ċajta, Kristabel. Ġima għawej. Tuħa ċabċipa, tuħa ċabċipa. Dawk il-mistoqsijiet kienu preparajnijom. Lele, I'm a week away, I'm a week away. Għan ibda nistressja u ħajtlaq li leħni. Lele, da' sekk, sa' ċajta, ħajkom il-program. Lele, mux bieċajt etnejnikom. Għara ta' emmek. Lele, nistaw nkomplu, nistaw nkomplu. Lele, da' mux affari. Le, skuza, u ma tarax li mhux se jistaqsik dawk il-mistoqsijiet. Le, u ħadd tuni kedda daw, mhux candid camera, xina ħadta bi kbira, speċjalment ta' Jordan. Le, u mhux affarijiet. Ċajta. Da mhux affarijiet, għamur nistaqsik barra. Kristabel. Kristabel. Rajjen issa jibda jinkwieta ħafna għax jirrealizza li Kristabel se titlaqlu mill-programm. I love you too, imma vera ħatta bi kbira, vera. U da u għalleġ da ta' kollox, da. Tajba, kienet tajba, ġigħedna, ftem naħna bħala xara banku. Għattu li qabel li għabdila mala rusa li xie. Għax ħana nilu għabdila mala rusa xie daqxejn ekfu, umbat ftemna maħħalli tiħu għalli għabli kraħ. Għin għattilkom l-isma, għasab ċajta ġima qabel miex. Ija, għalli għalli l-isma għodwa. Disera l-Eurovision ġima għaddi għadda mela ċajta. Għax kanta u għek. Xie l-alt li tipo li ħata għafli l-vuċi, għek għatta jimu. Blajta sa Grizmejja. U da ma kienx jaf, da bada jġenna iktar minni. L-għalli għalli għalli backstage kienem u għalli inti taħfu għatlu, xnafjen. Għalli fuq rajn iċċajtat l għallu għax ħana konna minna padżajr, imma dejjem kistirni. Intu rajn? Ija, illi jekk ikun hemm xi ħadd ħalli jagħmel ċajta waqt il-programm lilu b'xi mod ngħidlu. Aħna għalhekk ma rridniex ngħidulek għax konna nafu li kif ngħidulek mur tgħidlu. Insomma. Hija ma xorta ma qalu li. X'affarijiet da. Issa minn ikun se jagħmel ċajta. Ħalli sejt itħadd minnkom għad jiġu waqt. Isma, l-għen iċċajta għedin iċċajta. Mela, inti u kol ġazmar titħol ħafna fi djar ta' n-nis, tal-personalities. Għanna bieċa zaħirek nistaw naraw bieċa ta' djar kol, jisek kappillan fi d-berik inti ta' fi djar. Jina xtaqna meġħaġa l-inħob, jinħob ħafna n-dizinjad daru nħob ħafna djar, allura t-tirrit nara il-maġġoranza ta' djar tal-personalities mal-tin. Inti tħob djar u inti tħob t-nadda fu. Ta' mizmim ma t-tirrit l-ħat jitħollok bizzarbun id-dar rajjen. Ma fil-festik li namela memx tagħmel imma ma daħal. Imbagħad wara. Le, ma xi ħana raftit minn da djar kollha li daħal fihom il-kappillan kont se ngħid ġożba.
his Sunday best. Mother's tired, she needs a rest. The kids are playing up downstairs. Sister's sighing in her sleep. Brother's got a night to keep, he can't hang around. Our house in the middle of our street. Our house in the middle of our. طيب طيب لي نايدو لي كل 10 سنين تدخل في الديار يا كسم له دار اللي دهر في 10 سنين ويعيد لك كفني كلها تفتكروا كم الوحدة تحالت أمن شي زوج سكيد يا كنا 39 episodes وهاد في كل episode over 150 زغور جو ميد دار تبع وكلش تفتكر شاندوم اي الماجورانس انا افتكر شي 3 سنين لو جيت عندي شاندي ان الدار عندك كيف تدخل عندك اوبن بلان عندك ومك عندك الديسك فاتشاتا فوق اوك عندك البيدروم ومن بعد عندك الكتشينا امك اك زايرا ما نفكرش حتى يقدر نحسب فوق باش يكون نا حاجات لي ماجينا نحسب الكتشينا ولا اوبن بلان ما كاينش بيانا تاع لا حاجه لا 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 فيرا تاع تو بدي على جيل الناس خويا سيدنا شهات بير اكزامبل هم رد عنده الاول ضربه او جوز ما رجع يدخل وهاجل يعمل كيف انتم رايت يبدا سيد هذا سلايد الدارين Sejna vera. Kem forse fatt interessanti li aħna għanna l-istess sink tal-kċina, għanna sink partikolari bil-ħġiġ. Inti u ġozmar. U jien inkissrit l-ħġiġa. Jina laq bil-ħġiġ da. Jina laq bil-ħġiġ da. Bix la farieta ġoveħ ma jeder xej, iġi parti mill-mittoppi. Eżatt. U nkien qed inkissru l-ħġiġa minn jien. U dit iswa l-flus kien. U xej? Iswa sew. U meta mort nordnu waħda qed li l-edak jiġu f'parta. Sax tixtiet l-emme, wahda rrit, xiet l-ekmija u xaħġa. Ta' għan ixtiet nejek għallwa. Umbat, għad nisma kombinazzjoni. Ġozmar u Ryan Chample, għaxin kisrit l-om wahda u kol. Imma l-verita ġrat, li da' kien imsifer. Kien imsifer, jien. Jien tlajt fuq l-ħġieġa biex n-nadda fil-ħġieġ, u kisrit l-ħġieġa, għansi ma' għagġajċ. U Chample biex n-nadda t-laġibi l-fġima ta' xisra l-ġima d-dihla jieġi, jek jaram kisrit t-la, ma' għux pieċir. U għart li l-għart li d-dum għart li 15, għart li biex t-ġi, għart li għart, ma' għux ta' għamil. U bat sirt naf, ċaħli jistess ordnajt par, illi kien hemm sarej ordnat. Ġibar samniju. Mela, mela, samniju. Ġettajba. U kien hemm għaxin ti dawn il-feature sta djar kull fit toħroġhom, Ġozman. Mela. Issa kien hemm kopja, ma jdi li dita nistgħu kopja. Dak kelli feature u vera kienet id-dar sabiħa u kien għal-qalbi bħala filmat ħdimt ħafna fuq u qabel il-programm eżatt ċempilli il-guest li kien ġej qalli isma' qalli Torix qalli għax ħassarna. ħasru da. Eħe, għatlu tibżax, għatlu fil-kas, għatlu naqta fejn semmi l-partner, għatlu unuru xorta għaddar, għalli ma ġeddar, msomma kienem misju, għalli torijiex. Ma stajċ toħorġu. Ma stajċ noħ, u kien ġej xorta l-program, u jien dak il-ħin vera ġej tħazin, u bdejt ċempil, għatlu mismu ħana li għatlu taf kif inkelme kiena, għatlu zgur mista t-ranġa, għatlu memx, ċans li t-ranġa. Dejti prova t-ranġa biex toħroġ il-fiċe. Un bat ċempil t-il-personal uħra, isma, baffarijiet żgħar, nirranġaw. U mbagħad x'kien għamilt dak kollu u xorta ma rranġawx, waqt li qegħdu fil-programm qatlu nispiraw biex qed ixi ġimgħu jerġgħu jirranġaw daw. Għalli ngu serjetà, qatlu le mhix biex ninsem, qatlu ma feature ma ħareġ speċi hekk. Affarijiet li jiġru, tkun għamilt off-standard film jew. Ekku, ekku, ekku. Inti Ġozmar jismek Ġozmar għax missierek pereżempju Ġożu Marja u m'għandix taqsam. Kombinazzjoni missieri Joseph u ommi Marija. U għalhekk semmew kemm? Imma le mhix għalhekk. Għax sena eżatt qabel ma twilet jiena. Ommi tilfet il-ħuwa li kien jismu Joseph u kien qed close ħafna miegħu. U missieri tilef fil-lommu li kien jisimha Marija u kien close ħafna magħha. U semgħuni għalihom, jiġifieri mhux għalihom per se semmi. Imma għalihom ukoll xumma nsertaw jisimhom Joseph. Nsertaw jisimhom hekk. Joseph u Marija. U inti tal-aħħar inti tagħmel ħafna ċajt bit-telefon. Eħe, jina nizvoga b'dak il-mod. Aħna nkunu per eżempju klaja għant ħbib u għek di għat ma b'sat l-ħana jda fuq television għax forsi jara faċi ħat, nkunu għamil ġi wahda. Unkunu msomma għedin niklu għek u fl-axħar jidu li għajjam l-inna wahda. Msomma fost ħafna ħafna li għamilt, nibdel il-vuċi, nidħol f'karattru għek. U nibdel il-vuċi u nċempel jina per eżempju niftakar wahda ċempilt lukanda partikolari. Ek high class speċi u kien hemm tal-New Year, jien naf li tal-New Year, speċjalment il-gala night, ikun ċertu prezz. U ċem somma ċempilt il-reception, hello, nidħol f'karattru u anke l-vuċi, nimmaġina persuna u nsomma nagħmilha. Di waħda li nafa jiena titkellemek, palesta żgur qed titħa. Hello, he sweet, għax tajt ħafna żwien. Isma' ħana jgħidlek, qali bokina għal-New Year. Għal tal-New Year, għad, kobittom.
Ejja, jesa, isma ħanajt li ħagġiet it-tifla mill-Kanada u ġabet il-raġel maħħitsa l-ewwel darba li rajtu il-raġel tagħha tgħid kemm moħel ukollu ma silżaw hija tarħdi. Jo, okej, I'll be your good, all right. U insomma, di, yes, all right, kont il-ġenne speċi. Ħan ibbukja l-familja kollha jien ħanħalsilhom kollha. U qalt kif qalt. U tibbukja mejda. U bbukjajt mejda l-familja kollha. Dal-prezz kien xi 95 euros per person. Mbagħad għattela. U telekċi 2000 u xi ħaġa. U telekċi 2000. U mbagħad għattela isba' għattela għattela kemm ħadd iġi New York ta' tibżax għattela biex taħdejja t-tilissa l-ħan iġu hemm ma sax naqgħad ċajt u nieħdu l-itratti u nitfgħuhom. Għattela isma' għattela dabi drinks. Qalt li le, la, mela nġibu drinks magħna aħna x'mistajt la li iktar il-kontu di ħadd qalt li mażin ma tistax iġġib drinks miegħek inti. U bada t-tillet ma taf s-salam, ħanu ġun uħdu li trattijem ta' pareġejna, u neġan ġibom la' uwek ta' jen uħodom santa l-pastizzja xaħġa, nifranka. U taħraqom u jibqaw jinħarru. Le, da' ovvja, men dik baqatek fuq il-telefon. Beċi, ma jistawx jaqta ovvja di komplumijaw, fil-verita, ma jkuħlom xin ofsija dikki. Etum xin ofsija sejra? Mela. Ma mish nofsija, fuq xin minuta. Ta' biex naħla, Rajen, inti kont l-axħar persuna illi intervistajt l-nanna Katrin, Mary Rose Ponello, ma kulħadd kien jafa bħala nanna Katrin, mhux vera. Ekko. Ħana raw biċċa minn. Memories bih. Kampanja. Sinjuri l-Omana, bi pjaċir. Illi wkoll anka għandna sorpriża ħelwa li hemm fuq kollox ta' tuwaġġieħ f'dan sibtek ħammura li jgħajna mill-lift. In-nanna Katrin! Mary Rose Ponello! Nanna tal-Maltilo xin kolla, kif aħna? Insomma, kollo sew nan. Sissa kollo sew. Ejja ħdejna ħallin poġġek fuq is-siġġu tad-deb. Mela. X'unu? Ix is-siġġu tad-deb in-nanna dan is-siġġu kollu tiegħek. Nanna nazzjonali naħna. Nanna nazzjonali. Kif inti alright? Alright, sissa. Mela. Katrin. Inti poġġi? Poġġi, poġġi. Poġġi is-siġġu kollu tiegħek. Thank you. Min jaf kemm jgħidulek in-nanna Katrin? Iva, kif imur, ejja biex ibudi pala nanna Katrin. Eh? Kull tad nħoss ftit imbarazzanti ta', imma bis se napprezza li qiegħda nagħti ftit tal-pjaċir il-karattru qed interpreta. Li ħafna nies, speċjalment dawna li ma joħorġux. Allura taf inti tgħid qed tagħmel xi ħaġa ta' ġid. Grazzi dawk il-memorijiet bih. Xi xahar wara miet. Eżatt, dik hija dimet li bqa nagħmel da x-xogħol, dimet li bqa dejjem fuq television, dimet li bqa ħaj. Nibqa niftakar li hemm memorja vera sabiħa li nnexxi l-intervista kien l-aħħar intervista li kellha fuq televiżjoni. Hija persuna li nista' ngħid li iltqajt magħha l-ewwel darba, kont nara bħal mera ħafna nies fuq televiżjoni, però iltqajt magħha l-ewwel darba ftit qabel il-programm stess. U kif konna narawha hija fil-verità hi. Tuħu bidej kulħadd, litteralment in-nanna ta' kulħadd. Nista' nifhem li fi drama n-nies jassoċjaw ħafna ruħhom, mhux pereżempju jiena din minn dik kont għan-neżaj vera tfakkarni fin-nanna tiegħi. Ħafna. Nirringrazzjakom ħafna tal-li kontu magħna kollha kemm intom. Grazzi. U nawguralkom minn qalbi għal kull ma tagħmlu f'ħajtkom. Grazzi ħafna. Se niqfu għal ftit biss, imma tmorru mkien għaliex meta niġu lura. U iva, ġili kun hemm xi satejus tletzjat fejn jimma nitfaxxejn u jibdew jinkwitaw li ġrali xi ħaġa. Jibdew jisaqsu kif min tara. Inta okej, inta okej. Eh, imma ta' prova li qed jiekol dan affarijiet. Le, ma nuhux biss, għax ba tiġibu si dik is-sabiħa. Jien ma kontx ħan inħassal għalik, da biex tkun tafa għażmel. Jerġa'. Ir-rebbieħ jew rebbieħ.